Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima fetħu l-ġimgħa għall-Iżvilupp Sostenibbli. Fost l-oħrajn il-ġimgħa għall-Iżvilupp Sostenibbli se tinvolvi numru ta' żgħażagħ fid-diskussjoni dwar il-kumplessità tal-isfidi tas-sostenibilità. Dan kollu huwa parti mill-Aġenda tan-Nazzjonijiet Uniti għal-2030 u 17 il-lan ta' żvilupp sostenibbli għal teħid ta' deċiżjonijiet inklusivi u rappreżentattiv fil-livelli kollha. Il-Ministru Carmelo Abela sostna kif iż-żgħażagħ huma l-aġenti tal-bidla u semma kif dan jorbot mal-viżjoni u l-ħidma tal-Gvern Malti. Hemm opportunitajiet ukoll għal xogħol ġdid, xogħol ta' kwalità, xogħol aktar nadif. Biżgħet insemmu l-ekonomija l-ħadra fejn hemmhekk qed tagħtina l-opportunità li mhux biss nibżgħu għall-pjaneta li ngħixu fiha, imma hemm opportunitajiet ta' xogħol ġdid, naturalment iż-żgħażagħ u s-soċjetà in ġenerali jistgħu jibbenefikaw minnhom. Ħeġġeġ li żgħażagħ jibqgħu attivisti ta' bidla pożittiva u jwasslu messaġġ qawwi ta' kuxjenza ambjentali, ekwita u inklużjoni fil-ħajja ta' kuljum. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima spjega kif dawn l-azzjonijiet huma kruċjali sabiex jibnu soċjetà aktar inklusiva u sostenibbli. Iva naraw li anke sistemi edukattivi tagħna jkunu tali mod u manjera li jgħin fl-iżvilupp sħiħ ta' żagħżugħ li jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu jew tagħha u dan kollu sabiex nassiguraw li l-istess żgħażagħ jkunu jistgħu jagħmlu bidla għal pożittiv u jilħqu dak li huwa żvilupp sostenibbli.